U din it-tradizzjoni hemm bżonn ikunu għandna dritt nitolbu li ma nitħallewx weħidna fl-ebda ċirkostanza imma d-dover tagħna nagħmluh. Ejjew nitolbu l-grazzja llum biex dawn il-kliem ta' Ġesu li jinstemgħu wibsin għal qalbna anke għal moħħna ma jfixkluniex li l-kelma ta' Ġesu fil-qalb tagħna tagħmel il-frott. Jiena nixtieq l-opportunità biex nifraħ lill-parroċċja tar-Rabat li qed nirringrazzja lill-Arċipriet, lill-Viċi, lis-saċerdoti tal-li laqgħuni fix-xahar ta' Ġunju din l-Ewkaristija ta' nhar ta' Ħadd. Nistieden lill-poplu biex jerġa' jirritorna fil-knejjes tiegħu waqt li nirrispettaw l-indikazzjonijiet tal-awtorità tas-saħħa. Ma llum nixtieq nifraħ magħkom ukoll għal don sabiħ li qed tagħtu ta' saċerdot ġdid. Ħdejja hawnhekk hawn id-djaknu Christopher Buġejja mir-Rabat li għada fil-għaxija jiena se nordina saċerdot. Nifirħulu. Għada se jkollna 10 saċerdoti ġodda. X'rigal sabiħ. Għada fil-għaxija. Kament peress li hemm ħafna familji kellna nażlu l-ikbar knisja li għandna Kristu Re raħal ġdid. Ma jiena nixtieq nirringrazzja lill-komunità tar-Rabat, il-familja tiegħek ukoll, Father Chris. Somma għadha ngħidulek Father. Ta' dan id-don sabiħ u nitolbu għal vokazzjonijiet. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-Missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna u tagħtina dawl, erf u kuraġġ biex inħobbuk kif jistħoqlok. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li nsara persegwitati biex ma jaqtowx qalbhom mill-barka u l-faraġġ tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li l-bieraħ ġew ordnati djakni u l-oħrajn li għada se jiġu ordnati saċerdoti. Imlihom milej bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tkun il-mistrieħ ta' ruhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej il-grazzja lill komunità Nisranija terġa' tirritorna fil-knejjes tagħna ħatilqa mill-artal imqaddis tiegħek id-don kbir u qaddis tal-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal li se jirċievu l-ewwel tqarbina u għaż-żgħażagħ li se jirċievu l-griżma biex inti mulej tkun il-qawwa tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb umli tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla int jogħġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel is-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għajt, konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt. U msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub, u li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li sejjaħtilna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Deus
Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli b'mod speċjali l-Apostlu Missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebol li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
Għatu l-paċi lil xulxin. Dawnu l-ħaruf ta' Alla, dawnu li neħid nubiet ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
talba għat qarbina tax-xewqa. Ġesu, jien nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba, bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bija tqarbilna. Ħalli naqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Roddu ħajr lill-Alla.